Is-servizz pubbliku se jkompli jkun aktar viċin in-nies, dan permezz ta' strateġija li se ssir fil-futur dwar l-użu tal-intelligenza artifiċjali fis-servizz pubbliku. Dan intqal mis-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar waqt seminar dwar l-intelligenza artifiċjali. F'dan is-seminar, il-kap taċ-ċivil qal kif il-Gvern fl-aħħar snin kellu lan li naqqas il-burokrazija fis-servizz pubbliku. Dan sar permezz ta' investiment ta' 150 miljun euro fit-teknoloġija sabiex is-servizz pubbliku ikompli jkun viċin in-nies. Huwa qal ukoll kif bħalissa għaddej investiment ieħor ta' 40 miljun euro għat-twettiq tal-istrateġija Mapping Tomorrow. Dan il-pjan li beda s-sena l-oħra u se jkompli sas-sena d-dieħla għandu l-mira biex iċ-ċittadini jużaw is-servizz online. B'kollox sal-lum għamilna 150 miljun investiment fit-teknoloġija, investiment mingħajr preċedent u bħalissa ukoll investiment bla preċedent bħalissa għaddejjin investimenti madwar il-gvern kollu li jammontaw għal 40 miljun oħra f'investiment. Il-kap taċ-ċivil spjega kif minn stħarriġ li sar 74% jemmnu li s-servizzi online marru għall-aħjar, 77% semmu bis-servizz.gov, b'61% jemmnu li sar sforz mill-gvern għas-servizzi online, iżda 54.5% qatt mużaw dan is-servizz online. Min-naħa tiegħu il-professur Alexej Dingli qal kif din il-bidla se ssir fl-10 snin li ġejjin sabiex tkun implementata din l-istrateġija tal-intelligenza artifiċjali. Naħseb bħala pajjiż issa importanti li nimplementaw l-istrateġija tal-AI. Ġifieri inti għandek l-element akademiku fejn qed niġġeneraw ħafna iktar nies biex jaħdmu proprju fis-settur tal-AI, għandek ukoll l-element tax-xogħol fejn qed tikkrea aktar postijiet tax-xogħol li għandhom x'jaqsmu mal-AI u anke ġib investiment minn barra.